Dan il programma Jupilil Comin, Owners Best o Domain Academy. Fil-perjodu ta' Rodi naraw ukoll bidliet interni fl-ordni. Bidliet li kienu jolqtu pereżempju l-formazzjoni ta' tmien gruppi skont li l-sien mitkellem jew in-nazzjon tal-kavallir. Dik li llum il-ġurnata tissejjaħ Franza kienet maqsuma fi tliet lingwi: Provence, Auvergne u Franza. Imbagħad kien hemm l-Italja, Aragona, Kastilja, l-Ġermanja u l-Ingilterra. Kull lingwa kellha wieħed mill-karigi għoljien. Hekk il-marixxall kien minn Auvergne, il-kmandant minn Provence, l-ospedalier minn Franza, l-ammiral mill-Italja, il-gonfalonier minn Aragona, il-kanċillier mill-Kastilja, il-gran balliju mill-Ġermanja u t-turkopolier mill-Ingilterra. Kull lingwa kienet maqsuma fil-priorati li fil-bidu kienu 24 u kienu mexxija minn prijur. Dan kellu dritt jagħmel kavalleri ġodda minn pajjiżu u jżur il-komanderis li jaqgħu fir-reġjun tiegħu. Il-perjodu ta' Rodi ra bidla oħra fil-modus operandi tal-Ordni ta' San Juan. Dan kien il-prinċipju tal-korso. Piraterija regolata biex insejħulha hekk. Il-pirati misilmin kien ilhom żmien twil jagħmlu herba minn kull ġifen merkantili Kristjan, terrur li kien qed jolqod sew il-kummerċ Kristjan. Il-gżira ta' Rodi nifissa qabel ħatfuha l-kavalliri ta' San Juan kienet bejta waħda ta' dawn il-kursari, issa l-istorja daret. Ix-xwieni tal-ordni kienu jaħtu għal kull ġifen mislem li jilmħu, iżjed ma jkun mobbi b'merkanzija u ġid tant aħjar għal kaxxa tal-ordni. L-ospedalieri issa saru tassew xiddja għal kummerċ tal-għadu. Bdew ukoll jaħtu għal portijiet merkantili misilmin u jiqirdu u jkaxkru kull ma jsibu. Fil-mira tagħhom dejjem kellhom in-naħat tal-flus u tal-kummerċ, bħal dak ta' Smirna li ħabtu għalih fis-sena 1341 u Lixandra fis-sena 1365. Il-gwerra tal-korso saħħet il-kummerċ għall-Kristjani tal-Punent u ħolqot sors ta' finanzi ġdid għall-Ordni. U għax bdittati ġewwa sew lill-Misilmin kienet kwistjoni ta' żmien sakemm l-għadu jaħseb biex jeqret l-għadu li jgħix qrib daru. Il-kavalliri ta' San Juan bdew isiru insopportabbli kemm għall-kummerċ miżlem kif ukoll għas-sigurtà militari tar-reġjun. Mill-banda l-oħra kien qiegħed jissawwar għadu miżlem ġdid u tal-biża li kien qed jiġi żmien jiknes mhux biss lill-kavalliri minn Rodi imma jaħtaf f'idejh ukoll ħafna mill-Ewropa stess. Kien qed jinħema, jitkattar u jissoda l-imperu tat-Torok Ottomani.
tribù oriġinarjament minn Khorasan li daħal fl-Asja Minuri fis-sena 1224 wellet iben b'isem ta' Osman li fit-tmiem is-seklu 13 kellu l-ħila joħloq imperu għalih innifsu. Dan l-imperu kompla jikber u jfur fil-Balkani u fil-Mediterran tal-Vant. Fl-1359 Sulejman rifes ġol Ewropa meta ħa Gallipoli. Fl-1387 l-Ottomani ħatfu Thessaloniki minn idejn il-Venezjani u xejnu lil-Kosovo fis-sena 1389 li wessa titri għall-Ewropa iktar u iktar wara r-rebħa Ottomana fil-battalja ta' Nikopolis fl-1396. Fl-1444 Murat it-tieni eret l-eżerċiti tal-Ungerija, il-Polonja u l-Armata Vallakja. U fis-sena 1453 Mehmet it-tieni ħa Byzantium. Min seta' jwaqfu l-Imperu Ottoman? Kienet din il-qawwa militari li wara li ħatfet lill-Konstantinopli taħt it-tmexxija ta' Mahomet it-tieni dawret għajnejha jibru bil-qilla lejn Rodi u l-ħakkima Kristjani tagħha. Kif kienu jazzardaw dawn il-misħuta ansara jkunu l-flagell tal-Miżlem meta l-Imperu Ottoman kien straxna eżerċiti sħaħ f'qalb l-Ewropa Kristjana stess? Biċċa gżira fuq il-għadba tal-Imperu Miżlem, berba qlafa timlibsin sal-ib abjad bit-tmim ponot. Il-ħalfa tal-erda bejn l-Ordni u t-Tork Ottoman kienet twildet. Ix-xrar bejn Xabla u ximitarra beda f'Rodi, imma kienet irid jitkompla iżjed minn 100 sena wara fi gżira li jisimha Malta. Kemm dem rid jitma' l-art jew iħammar l-ibħra taħt is-seħħa tal-Alla tal-Kristjani u tal-Misilmin. Bosta taqbit kieq qed jistenna lill-Ordni ta' San Juan, taqbit li wkoll jekk mhux dejjem mirbuħ, dejjem kien jixhed il-glorja militari u navali tal-ospedaljeri. F'Rodi, il-kavalleri kienu għad iridu jgħaddu minn tliet assedji kbar. Fl-1444, fl-1488 u tal-aħħar fl-1522 mill-Ottomani taħt Sulejman il-Manifiku li fl-aħħar irnexxielu jqaċċathom minn hemm. Dan kollu kien għad irid iseħħ. Imma minnar ma ninsew il-ġlied militari u navali li l-Ordni kienet kontinwament involuta fih, l-Ordni xwetqet fil-gżira ta' Rodi. Dak li wetqet l-Ordni f'Rodi twetqet minkejja nuqqas serju ta' finanzi u minkejja l-gambetti kontinwi minn xi mexxejja Ewropej. Konna semmejna lir-re ta' Franza, Philip le Bel, fost oħrajn insemmu ieħor ir-re Jacques Bottini ta' Aragona, li għamel minn kollox biex ir-responsjonijiet mill-komanderi f'pajjiżu ma jaslux Rodi. Fis-sena 1310 meta l-Ordni ta' San Juan ħadet il-possess sofran ta' Rodi, waslet biżjed minn 250 sena esperjenza fil-kura tal-morta u fit-tmexxija tal-isptarijiet. L-etos kien wieħed spiritwali, l-imħabba tal-batut għax hu jew hi jirrappreżentaw lill-Kristu. U l-etos Kristjan kien jitlob l-aqwa u l-aħjar.
Niftakru li l-isptar li l-ordni bniet f'Ġerusalem fis-seklu 11 f'qasir żmien kien ħaq isem mill-aħjar. Mhux il-kura ta' ġo fih biss kienet mill-aqwa. Anki l-istess binja tal-isptar Beati Johannes kienet tirrifletti imħabba u sena kbira. Sa 130 sena wara li l-isptar intilef mill-ordni kien għadu wieqaf. Wara li telquh il-kavalliri fit-telfa ta' Ġerusalem lil Saladin fl-1187, il-mexxej Kurd Saladin kien żammu bħala sptar iżlamizzat u taħ l-isem ta' al-Salahani. L-isptar inqered b'terremot kbir kważi 300 sena wara, jiġifieri fis-sena 1458. Semmejna diġa li l-ordni kellha wkoll diversi sptarijiet oħrajn fl-art imqazza, wkoll kemm f'Akri kif ukoll f'Ċipru, għalkemm f'din il-gżira dan meta inqas minn 20 sena. Din l-esperjenza kollha fl-arti u s-sena tal-ferqan, fil-bini u fit-treġija tal-isptarijiet, fil-għażla tat-tobba, fid-dixxiplina u l-kontroll tal-finanzi mediċi, iffjorixxiet fil-gżira ta' Rodi. U apparti minn Rodi, il-kappa u l-but tal-ordni kien jagħmel tajjeb ukoll għal bosta djar tal-foqra, leprosarja, ospiċi u djar għas-sokkors tal-pellegrini fl-Ewropa stess. Deskrizzjoni ta' Rodi fil-perjodu ospedaljer tagħha, il-wirt mediku li ħallit l-ordni rari jingħata l-ġieħ li jistħoqlu. Dan wieħed jifhmu għax dan il-perjodu kien wieħed mill-iżjed politikament turbulenti kemm fl-isfond Ewropej kif ukoll madwar u ġewwa Rodi u fl-ordni nifisha. Imma jekk wieħed ifittex f'bosta għajjun u rkejjin diversi, isib wirt mill-iżjed prezzjuż. Wirt tal-ordni imma ta' eżempju għal-bosta entitajiet mediċi Ewropej. Nistgħu niktbu kotba sħaħ fuq il-ġmiel arkitettoniku tal-infermerija f'Rodi, il-ħin ma jippermettix, imma daqshekk ieħor jitalaġġeb il-qalb ta' ordni reliġjuża u gwerriera li fl-infermerija tagħha mhux biss tagħti post imma bl-ikbar ħniena u imħabba tagħti kenn u kura lin-nisa u t-trabi. Kien hemm swali sħaħ dedikati għall-kura tan-nisa li qed jistennew it-trabi, oħrajn bi problemi mhux ta' tqala. It-trabi kienu jinżammu fil-benjena tagħhom rib omhom imma mhux f'soddithom li ma jmorrux jitafġu u jifgaw mal-lejl. Trabi abbandonati kienu jinżammu u jiġu mrobbija b'imħabba. La darba jikbru jekk bniet, ma li jsiru xebbit jingħataw dota jekk iżżewġu jew inkella jiġu malma xi sena adattata. Jekk subien aktarx li dawn kienu jitħarġu għal fuq il-flotta tal-ordni. Iżda minkejja din il-qalb kbira għal-vulnerabbli kien hemm mit tal-ħadid fit-treġija tal-infermerija u fit-qassin tal-karità. Ħadd ma seta' jilab mal-finanzi tal-infermerija fejn il-kodba tal-kontijiet kienu f'idejn il-Grand Ospedalier mejjun mill-assistenti tiegħu. Żewġ kavalliri nominati mill-Gran Mastru u l-Gran Kunsill u msejħin Prudhomme. Kienu huma li jiflu sal-inqas farka qabel jgħaddu l-kodba direttament lill-Kapitlu Ġenerali għall-uskrutinju tagħhom. Abbord ix-xwieni kien it-tabib tal-Mediċina Interna li jieħu responsabbiltà minn kull duwa li tintuża u jrid jagħti rendikont kif jinżlu lura Rodi. Imbagħad kien hemm ukoll dixxiplina kważi militari fil-ġerarkija ta' tmexxija tal-isptar. Kulħadd b'responsabbiltajiet ċari
u jiriti wieġeb il-tafuqu. Fuq kulħadd kien hemm il-gran ospedalier li kien ikun dejjem il-piljer tal-lingwa ta' Franza. U dan kien rid jirrapporta dirett lill-Kapitlu Ġenerali waqt li l-Gran Mastru u l-Gran Kunsill kien jiflu wkoll ir-rapporti regolari tiegħu. Ħadd ma kien jazzarda jillaxka fid-dixxiplina, fl-imġiba, fid-dover, fl-indafa jew fl-infieq. Jekk xi ibla kien jazzarda, kien jista' jibqa' żgur li għada jew pitada se jinqabad u jitqiegħed għall-frisk. It-tobba tal-medicina interna kif kienet l-użanza kienu jitqisu f'gradola mill-kirurgi u kienu huma li joħorġu r-riċetti meħtieġa. Tiswa kemm tiswa d-duwa kienet dejjem tingħata b'xejn. L-infermerija ta' Rodi kienet maqsma fis-swali għall-problemi mediċi u dawk li jeħtieġu l-kirurġija. Dawn tal-aħħar kienu jerġgħu jinqasmu fil-każijiet akuti bħal dawk il-midrubin fil-ġlied u f'operazzjonijiet li jistgħu jistennew bħal dawk biex titneħħa l-ġebla.
Dan il-programm ġiub lilkom minn Owners Best u Domain Academy.